Valerie Vella, Eileen Montezin, Kristin Haber u Louise Tedesco se jkunu l-preżentaturi tal-konkors Kanzunetta Indipendenza ta' din is-sena. Il-konkors se jittella nhar il-Ħadd 8 ta' Settembru f'Dar il-Mediterran għal konferenzi il-Belt Valletta. Il-konkors se jibda fit-8:30 ta' filgħaxija. Il-biljetti se jkunu għal beħ mill-14 ta' Awwissu li ġej. Il-konkors Kanzunetta Indipendenza huwa avveniment li jkun mistenni minn bosta. Dan għaliex huwa festa ta' talent lokali fejn il-parteċipanti kollha jkantaw diska oriġinali bil-Malti. Il-preżentaturi ta' din is-sena huma 4 nisa ta' ħafna esperjenza fix-xena tad-divertiment li l-koll preżentaw ħafna programmi kemm fuq it-televiżjoni kif ukoll fuq ir-radju u li huma maħbuba ferm mill-Maltin u l-Awċin. Il-finali ta' din is-sena tinkludi 20 kanzunetta oriġinali u l-avveniment jixxandar ukoll b'mod dirett fuq Net Television.